Għal darba oħra l-kap nazzjonalista Bernard Grech inqabad bla costings din id-darba fuq punti li semma dwar l-enerġija. Il-ġimgħa filgħodu għamel konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali iżda bħal kampanja elettorali tas-sena l-oħra, Bernard Grech inqabad bla costings meta qal xi jrid jagħmel fuq l-enerġija. Grech iddeċieda minflok wieġeb id-domanda li saritlu mill-ġurnalista dan l-istazzjon jinfex f'attak biex jipprova ibenġilha wara l-inqabad fuq siq waħda. Dr. Grech, semmejtu dawn il-punti. Fejnhom il-costing? Kemm ħajjiswew lill-pajjiż? Grazzi ħafna. Propju din id-domanda qed nistennija xi soltu l-wan m'għandhomx aktar domandi xi jsaqsu. Ħa nispjegalkom jien xi tfisser li jkollok pjan serju bħalma aħna għandna hawnhekk. Wara li evidentament ma kellux ċifri xjati, Grech sqar li l-pjan se jispjegah meta ikun fil-gvern. Bla dubju meta tasal l-elezzjoni 4 snin oħra jew ftit inqas, se nkun qegħdin nieħdu stock take ta' x'għamel jekk għamel u ta' dak li ma għamilx jekk ma għamilx. U allura dakinhar iva se nkunu qegħdin invaraw dan il-pjan li aħna nemmnu fih. Kif dan l-istazzjon baqa' mingħajr risposta d-domanda li għamel, meta ntemmet il-konferenza tal-aħbarijiet, il-ġurnalist reġa' għamel id-domanda tiegħu. Din id-darba anke l-kellem tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija, Mark Anthony Samut, li jagħmel il fuq minn kwarta jippreżenta punti riċiklati sa minn żmien Gonzi PN, inqabad ma jafx se jgħid dwar il-costings bil-kap nazzjonalista kien diġà lebbet il-barra. Dr. Grech għadek ma uġibtnix. Għajt taħrab mid-domanda. Grazie. ċifra ma tajtnix. Forsi ta' finti, onorevoli Samut, kellem għall-enerġija. Kemm hemm bżonn